Xi ġifiri żommu taħt arrest? Żewġi mhux kriminali. Id-dmir tiegħi juli nżommu arrestat. Nittama li safel għodu nkun restaqtu l-qorti, imbagħad jara l-maġistrat xi rid jagħmel biha. Għalli naqas ħalli ħiġi d-dar. Żewġi mhux se jaħrab żgur. Sinjura Cardona, taf kemm miserja t-teddida li għamel żewġek li sur Damjan? Dak li kien hemm fil-gazzetti mhux żewġi kitibhom. Ktibthom jien. Il-warden ukoll fajtu fl-iskip? Għalli naqas ħallini nġiblu avukat. Żewġi ma jafx jitkellem. Sinjura, żewġek għandu tendenzi aggressivi. Ma tafux li żewġi. Żewġi qisu naġa, tqattgħu tikol minnu. Kieku kien aggressiv, kieku ħarbat ilek għassa. U int ukoll tidher xi ftit aggressiva. Nissuġġerilek li kun jaqbillek itmur f'darek. Jekk tibqa' hawn tista' tmissek l-istess xorti ta' żewġek. Kliemek mhux se jintimidani. Il-liġi naħseb naf ftit iżjed minnek. Tarrestani fuq ix. Bla ma taf, kliemek mibli teddid. Billi naf il-qagħda li tinsab fiha nadrek. Imissaħ jalli tmur. Mela arrestani u daħanni fl-istess ċella ta' żewġi. Sinjura, isma' minni, mhur lej darek. Jien min fuq dan is-siġġu m'inhiex se niċċaqlaq qabel ma nara l-żewġi. Si, muri intlaq sara x'inhu jiġri. Le, Simon, aħjar le. Ejn issa nhom ftit ieħor, forsi ma tafx kif jiġu. Imma billi mmur sal-lassa u nara x'inhu jiġri tuħ. Le, Manuel, aħjar toqgħod għawint. Ara issa, jekk sa kwart oħra ma jiġux fil-każ immur jien. Jien niġi miegħek u jien ukoll. Inħoss moħħi qed jitħawwad. Aħjar imur nitkellem ftit mas-sinjorina. Ħana ġi nkellem ma' jien ukoll, si. X-sinjorina jidi? Jien naf. Darba minn dħal affarijiet. Nisaj ġabani fuq il-gazzetta. Ġabu il-retratti għaj. U kulħadd jibgħu jitkellem fuq. U jpunġuni bħala kriminali. U leħen il-ħabs. Allora kemm ħadd bagħad jħabba fija. Kemm ħassofni. Tfal, tfal, minn jaf kemm ħaxħu l-għom blikra, tfal l-skola. Misru maħbsi. Ma xfetti l-Amerika, ma xfetti. Sentu d-dermuni? Xtaqtni li nistan għamelek. Jekk mhux għalik. Imħabba l-familja li għandek. Il-familja? Il-mara u t-tfal. Huwhom il-mara. Ġew hawn u ma jridux jidilu qabel ma jkellmuk. Kif? Ġew hawn? Se mmur kontra kull regola u se nħallik tkellimhom. Meta nagħmel hekk qed nistogra ħobsi. Imma pulizija huwa uman ukoll. Le, taf, iddaħalhomx hawnhom. Ma rridhom xarawni jekk maqfu l-fiċċella. Se nieħduk tkellimhom fl-uffiċċju tiegħi. Imma se jkun in-numri tiegħek. Kem se jidhom ma jġibuħ ma? Ma milx sew li ġibta unek ma? Jien ġenninta biex iġibni. U kifu ma ġobitni xie, kun niġu wahdi.
سلفتت. سينيورا كاردونا كيف تمنا؟ مش أكتر من 10 minuti. Jekk issir isir price inspection bħalissa l-barra jqalftuni. U jiv jiva 10 minuti. Daddy! Offruli, offruli. Għarfejn naħfruplek. Ġeru kollu ħtijati għaj, inta ħferni li. Filippu Zajra fejnu? Filippu Denis għedin ma' Zio Manuel. Illum Zio Manuel irriqed ma' Zawr Signorini. Zawr Signorini? Denis u il-pjanta msejħi msemmija Signorina. Nista s-wahda li nirrit raqqat miħu Filip. Tajma għomx. Xan għamlu Norman? Nafx, rispettu l-qalti li għada jistema l-kaf u t-min maġistrat u mbaħt mmek ħajkolli lajnuna tal-avokat u mbaħt jarru ma nafx sanam. Għara, issa najti l-Manuel biex għanta fil-ħodu ikellim l-ek l-avokat li għati dera li. U għin fimt, tuqax t-tabbaħ. Biħti għal muxtijaka? Ġara kol, xtijati għaj. Jien ktibtom dawk li trif il-gazzetta. Il-bonġu, il-kont l-istekju li plis? Sir Brown, iċek? Ekku, Tonino Brown. Il-taxi jorda tiri? Iba, xufiri għatemmek, istennik. Suza. Għafri, zinni. Minna unnek dritt tal-bank, unbad għall-airport. Kullu s-sar. Mister, kif ta' bħadu t-irkeb? Min t-iċ tara li għandi da' s-senjur? Da' s-senjur muzgħi ġej, da' ħabib ta' għana. Uċ ħabib, aħna għon. Ibi, ibi, ba, ħabib. So, so. Sirkum dita' t-vjagġatu? Ara, għax kun t-sejjer n-sarraf dan il-ċek, għattaraħ, kun ġejem fiċek n-bat wara biex ta' t-iksemek. 5,000? Uċ 1,000 li l-ekum bat il-bija għalija. Jek t-tħol mija jil-bank jitħol. Użgulli, l-tħol din id-darba lebda u irdina musa taħilsak minni ton. L
Li ma konċ injoranta, ma tarax flustak. Dertan ġentili, ftiti ġunis ġentili bħalu, għalli ħażhom kollox. U kollox ikollok iż-żom taf. Indunajt illi tak flus folozz. Flus folozz? Nittama li issa fl-aħħar tax-xahar ma tiġix tikkomplejnja l-salarju bin-nies. Imbroljun. Tiġi min? Da, nistennik hawn aħjar. Dawwat, m'għandhomx sab. Dum kemm trid sinjura u se ssibni. Nagħmel kompju b'sew, sinjur. Inseparabbli. Nispera li m'għandhomux. Jieb, inseparabbli. Qed tara kif ma ġiex? Dak daħaq bejk. Jien mill-ewwel għajni okritni minnu dak ir-raġel. Dak ħadlek dak il-flus kollha u telaq flajru bihom qiegħed ġej ġadel ħin. Inti taf, forsi nqalalu xi ħaġa. Int minn dejjem kont kontra dan iż-żwieġ. Min hi kontra dan iż-żwieġ? Bel inti nsejt li rrid tittieħ 50,000 lira biex jifittex iż-żewġek x'kull waħda? U issa li qed tara li żwieġ jista' jseħħ, qed tagħmel minn kollox biex tmur lura minn kentek u ma tagħtex il-flus li wettu. Ot, veru li jienu int ma naraw xajn majn. U veru koll li inti tinsab skoll flena tiegħi. Palmu ha fatt ukoll oħt li jekk tiżewweġ se naqla oqda minn fuq l-istonku tiegħi. Imminti oħti, oħti kont, oħti għadek u oħti tibqa' u ma nixtieqx li narak tuħu xi pass fil-vojt sewwa. Inti sa tara kif jiġi. Ejwa jiġi, dak bħalissa jtir qiegħed itir flajru biflusek b'kollox. Flusi, flusi, il-flus ma semmix. Flus biss għandek quddiem għajnejk. U l-flus għammew kik akmat miħaj. U jina mortant l-avukat biex nħu parit għal bieċa xuħalaj. U xħal? Min l-avukat? Għalli jintu kiena ċala il-bib warajk. Xħallek? Għax sebt avukat strumplat iktar mill-li jien laqqas jafsi għabat jgħamil biex jinnifsu? Għamil li pjaċir, u fl-affarijiet tiegħi tindaħanx. Ħallini nagħmilhom jien, fimt? Mar għalli rasi bsa ta' soru għanda. Wet li litri? Nixbet nossom, u l-nofs liħor irridu f'dan il-bank ara fl-Iżvizzera. Issa jekk joġbok il-li 25,000 lira ridhom cash, kontanti. Cash? Għala, hemm xi diffikultà. Jimporta tista' ftit ħalli nkellem il-manager, please. Mela, le, nistenna. Bla ras, dak li jentin, bla ras! U tikteb dawk litri fuq il-ġurnal, imma tiklim kollu li kont dejt jien, mhux bil-forsi jaħseb fija sur Damjan. Dak li għamilt, għamiltu. Biex turilek għam inti brava! Biex turili jien superjuri għalija, biex turili moħħok jilħaqlek iktar minn tiegħek, għalhekk għamiltu, biex tipprova tirredukolani, biex tipprova tirredukolani! Hekk tifhimha! Issa dejgħadni naf! Jien se tifhimha hekk, ifhimha kif trid! Dak li għamiltu biex ngħidlek! U s-sara fej waslit nina l-nuna tijak. 24 zijam sakkar ġoċella, tinteza pa pesti. Umiljat, ummanettjat. U ġejtem l-essa qoddim il-magistrat, meta sema l-akkuza, u sforz kem kalablu l-avukat helisni bi bleċ. Fuq garanzija ta' 1000 lira, bimt? Dini l-nuna tijak, dini l-nuna tijak. U muxek bis, issa rrit nistenna sa' kemmin ordi darġar sejjaħli biex tittini s-sentenza. Wara s-senejlek, u isma nisew, neħel kem neħel ħab, saru ma jibbettillik, xteċi tarani, marrex nara għoddim u ċiktar! Sejtu ċek taħmlu għal! Teħol isfel! Isfel għan nifom! Iġlu! Ma smaddu għan nifom! Isfel, isfel, iżlu! Dam saħib nemġew. Jien m'nix qed nikkonfondi, m'nix niddubi tal-mustej ħallasni sewwa. Ngħidu għas-somma li ma nisarraf mhix somma żgħira dan. U intalix qed tinkwieta bib wieħed hemm. Dan mhux se jaħrab. Hekk imissu, jaħrab. Dan iċ-ċekk ma jistax jissarraf sobra. Ma jistax jissarraf? Le għax, minn għamilulek nisa jiffirmaħ. Jimportan saqsik minn għamilulek dan iċċekk. Is-Sinjorina Stella Terracotta.
Terrakotta, iva, nafum il-terrakotta. Ma jimportax, transazzjoni xorta wahda tista' ssir. Basta jġib li l-firma. Grazzi. Sur Brown, Sur Brown, ġralek xi ħaġa? Mhux għalhekk, mhux għalhekk, hemm barra hemm taxi mitnem min-nies u ilhom iseguni dan l-aħħar tliet ijiem. Huma jafu li ġej insaraf dan iċ-ċekk u qed nibża minnhom. Imma inti jiċċekka dik ma sarraftux. Imma ma jafux il ma sarraftux. Min jaf se jagħtu s-salt il-bank tajt? X'jagħmlu? Jagħtu s-salt il-bank. Żgur wieħed minnhom mhux ta' kondotta tajba ta'. Qed miegħu tanġir. Le, Sur Brown, jaqbel ma nħuġx riskju. Ara, ħanħirsek minnhom, ħanċapellu l-pulizija. This is